F'din elezzjoni ġenerali l-Partit Laburista kiseb wieħed mill-aqwa riżultati elettorali fl-istorja politika ta' pajjiżna. Storikament qabel dak ta' tmiem il-ġimgħa u kien kiseb l-aqwa riżultati fl-elezzjonijiet ġenerali tal-1947, l-1955, l-2013, l-2017 u l-2022. F'analiżi tar-riżultati passati joħroġ li min-naħa l-oħra l-inqas appoġġ li kien kiseb il-Partit Laburista kien fl-1932 b'inqas minn 9% tal-voti u kien tella deputat wieħed biss f'ċirkostanzi totalment differenti mill-lum. Għal-Partit Nazzjonalista dar riżultat fir-reġistrat minnu kien fl-1947 meta kien kiseb inqas minn 20% tal-voti. L-aqwa riżultati tiegħu kienu fl-elezzjonijiet tal-1932, 1998 u 2003. Interessanti il-fatt li l-Partit Nazzjonalista ħa 34 sena sħaħ wara t-tieni gwerra dinjija biex kiseb il-fiduċja assoluta tal-poplu fl-elezzjoni ġenerali tal-1981. Dan ifisser li kemm dam kap nazzjonalista George Borg Olivier il-Partit Nazzjonalista qatt ma kellu maġġoranza assoluta. Preżentament il-Partit Nazzjonalista ilu mill-elezzjoni tal-2003 ma jikseb il-maġġoranza assoluta fl-elezzjonijiet kollha li saru f'Malta, inkluż dawk ġenerali. Meta wieħed jagħti ħarsa lejn l-istorja tal-partiti politiċi preżenti jinnota li l-Partit Laburista għamel elezzjonijiet jirbaħ maġġoranza ta' siġġijiet mill-Gżira Awċija. Min-naħa l-oħra l-Partit Nazzjonalista minn dejjem kellu bażi nazzjonali. Wieħed jinnota wkoll li mit-senilu l-appoġġ għall-Partit Laburista kien ikkonċentrat fl-inħawi tal-Kottonera u bliet il-ħura ta' madwar bħal raħal ġdid iż-Żejtun u ħażabbar fost oħrajn fejn kienu jgħixu ħafna mill-ħaddiema tal-Id fosthom dawk tat-Tarzna.